Tal-2020, Malta trid tilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea biex 33% ta' persuni ta' bejn 30 u 34 sena ikunu tħarġu qed jitħarġu f'livell ta' edukazzjoni terzjarja. Biex jilħaq din il-mira, il-Gvern qed ikompli joħroġ b'aktar skemmi ta' boros ta' studju f'livell ta' masters u dottorat. Josephine Sultana, assistent direttur fid-dipartiment responsabbli mill-boros tal-istudju, spiegat kifek il-pajsi benefika b'aktar persuni kwalifikati. Allura, qed nattakkaw twofold. Waħda li Malta tilħaq it-targets tagħha ta' nies żgħażagħ u adulti li qed ikomplu bil-edukazzjoni terzjarja tagħhom. Kif ukoll li Malta tilħaq il-miri tagħha fi proġetti oħra ta' riċerka. Sultana spiegat kif waqt il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Gvern intebaħ li għandu jgħin li l-aktar individwi speċjalizzaw fuq isma bħall-immigrazzjoni, diplomazija u l-arti fost oħrajn. Għaliex il-pajjiż ħajgwadanja mir-riċerka li ħajkunu qed jagħmlu dawn l-istudenti kif ukoll ħajkollu workforce aktar imħarġa. U l-employability li jkun hemm iktar chances li tiġi impjegata persuna Maltija milli forsi persuna li qed ikollna nħadmu persuna li ġejja minn pajjiżi oħra iktar milli Maltin. F'sejħa oħra li għaddejja bħalissa l-Gvern qed jinvesti aktar minn 2,600,000 euro l-boros ta' studju fil-livell ta' masters u dottorat. Sassa diġa applikaw ma' 300 student bl-applikazzjonijiet jalqu fit-tlieta tal-Lulju. Aħna fil-fatt m'hemmx kriterju jekk li bil-forsi rid ikollok bachelors jew xi tip ta' kwalifika biex tapplika magħna, jekk qed taċċettak l-istituzzjoni, inti tista' tapplika. Basta qed hemm kieku f'level 7 jew 8. Tajjeb li ngħidu li din hija t-tielet sejħa taħt il-proġett Endeavour, l-scholarships li noffru taħt din l-iskema jistgħu jsiru kemm Malta u kemm barra. Jistgħu jkunu wkoll full-time, part-time or by distance learning, l-iskema tipprovdi daw l-affarijiet. L-applikazzjonijiet u aktar informazzjoni dwar il-boros ta' studju jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit myscholarship.gov.mt.